Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Anġelo Żammit. Ħuti ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjusi fl-imħabba u l-kotra u l-ħnina infinita ta' Alla magħna ejjew nitolbu jaħfer in-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti tajtna l-fidwa u għammiltna uliet adottivi tijek. Ħares bit-tieba lejn l-uliet eżistijek biex daw kollha li jemnu fi Kristu ikunu ħilsa tas-sew u jiksbu il-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlo apostolu lill-Korintin. Ħuti, hemm xi ħadd fostkom li meta jkollu xi jgħid ma' ħadd ieħor għandu l-ħila jfittex il-ġustizzja għand il-pagani u mhux għand il-qaddisin? Jaqgħu ma tafux li l-qaddisin qatt jagħmlu ħaq mid-dinja. U jekk id-dinja qatt irid isirilha ħaq minnkom, ma jxirkomx intom tagħmlu ħaq minn ħwejjeġ ta' xejn. Ma tafux li aħna qatt nagħmlu ħaq mill-anġli? Kemm iktar mela mill-ħwejjeġ ta' din il-ħajja. Mela meta intom ikolkom xi tgħidu bejnietkom fuq ħwejjeġ ta' din id-dinja, tqegħdux imħalfin lil dawk li huma mistmerra mill-Knisja, dan qiegħed ngħidu għall mistħija tagħkom. Jaqgħu m'għandkomx fostkom xi ħadd tarif li jista' jagħmel ħaq bel-aħwa, imma l-aħwa iħarku l-xulxin u dan quddiem il-pagani. U mhux ġa nuqqas għalikom li jkollkom kawżi bejnietkom, l-għala ma ssofrux l-inġustizzja, l-għala ma tażlux li tħallu min iqarraq bikom. Mhux dan biss, imma l-inġustizzja tagħmluha intom stess u tqarqu bl-oħrajn u dan lil ħudkom. Ma tafux li l-inġusti ma jirtuwix is-saltna ta' Alla? La tqarqux, la zinja, la idoltari, la adulteri, la effemminati, la omosessuali, la ħallelin, la rejba, la skarin, la qasqisa fuq in-nies, la ħattafa, dawn ma jirtux is-saltna ta' Alla u minn dawn kienu xi wħud minnkom. Imma issa tnaddaftu, tqaddistu u ġejtu iġġustifikati fl-isem ta' Sidna Ġesu Kristu u fl-Ispirtu ta' Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjaru ngħidu flimkien il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Għannu l-mulej għandna ġdida fil-ġemgħa ta' ħbibu tifħir tiegħu. Ħajjifraħ Iżrael bil-ħalleq tiegħu u jitennew ulizzihom bis-sultan tagħhom flimkien. Ħajfaħru biżfin l-isem il-mulej, bid-daq ta' tnabar u taċ-ċetra, għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ il-fqajrin bir-rebħ flimkien. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuqhom. Dan u ġieħ għal-ħbib tiegħu kollha, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Jiena għażilt lilkom jgħid il-mulej
u ħtartkom biex tmorru tagħmlu il-frott u bil-frott tagħkom jibqa'. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Mela darba fost l-oħrajn, Ġesu ħareġ lejn l-oljiet biex jitlob u għadda il-lejl fit-talb lill-Alla. Meta sebaħ, sejjaħ lejh id-dixxiepli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostlu. Xmun li semmih Pietru u Ħindrij, Ġagbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Mattew, Tumaż, Ġagbu ta' Alfew, Xmun li mħeġġeġ, Ġuda ta' Ġagbu u Ġuda l-Iskarjota li imbagħad ittradih. Imbagħad niżel magħhom u waqaf f'wita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxiepli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalem u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimgħuh u fejjaqhom mill-mart tagħhom. Min kien imħabbad bil-ispirti mniġġa kien ifieq u l-kotra kienet tfittex li tmissu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum iżjes jirrakkontalna l-għażla li Ġesu jagħmel mill-apostli tiegħu. Kif kien jieħu d-deċiżjonijiet Ġesu? Qabel ma jieħu deċiżjoni kien jgħaddi l-ħin jitlob. U din hija ta' tagħlima kbira għalina. Forsi jiena u int tajjeb li jiena npoġġi hekk il-mistoqsija tiegħi lili nnifsi u ngħid imma jien qabel niġi biex nieħu deċiżjoni x'nagħmel? Noqgħod infittex ħafna, noqgħod naqra ħafna, kollox jgħin iva. Imma l-aktar ħaġa fundamentali hi li nitlob il-għajnuna ta' Alla biex dik id-deċiżjoni li nagħmel ma tkunx deċiżjoni żbaljata. Ħafna drabi jekk tindunaw niżbaljaw ċerti deċiżjonijiet tagħna għaliex? Għax neħduhom bil-għaġla. F'mument ta' rabja, f'mument fejn m'hemmx kalma. Araw Ġesu u għadda ħareġ lejn l-oljiet biex jitlob u għadda il-lejl fit-talb. U għadda il-lejl fit-talb. Ek jiena niftakar anke jien stess personalment parir li kienet tatni soru fl-ewwel snin tiegħi bħala saċerdot meta kont Ruma. Kont għadni qed nibda. U niftakar din is-soru twajba u qaddisa qalt li ħanatik parir. Qalt li qabel kull ħaġa li tagħmel ibad lil Madonna qablek. Qalt li taf kif? Għalli jitlobha biex tgħinek. Qalt li għax imbagħad ħaġġiblek lil Ġesu u ikun miegħek. U komplet tgħidli imqartejt Ave Marija jew aħjar posta Rożarju. Imma qabel kull ħaġa li tagħmel itlob il-għajnuna tal-Verġini Marija. Kemm hu parir sabiħ. Nixtieq ngħaddih lilkom
intom li spiss tiġu iżżuruha hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż tagħha. Kemm hija importanti li qabel kull deċiżjoni li nagħmlu, qabel kull għażla li nagħmlu, nitolbu l-għajnuna ta' Omna Marija biex twaslilna lil Kristu, għaliex huwa Kristu id-dawl li jdawwa lil moħħ tiegħi, id-dawl li jdawwa lil qalbi, u bekk id-deċiżjoni tiegħi qatt ma tkun deċiżjoni żbaljata, imma tkun deċiżjoni li tagħmel il-ġid. Alla l-missier li jisma' it-talb ta' uliedu ma' qudin għalhekk f'din iċ-ċelebrazzjoni flimkien ejjew nitolbuh u ngħidulu mulej ħares lejn uliedek, mulej ħares lejn uliedek. Qawwi mulej il-fidi tal-Knisja tiegħek biex tkun il-bidu tal-umiltà rikonċiljata għal bini ta' dinja ġdida nitolbu. Mulej, għamel li s-setanin tal-art ikunu mdawla mill-kelma tiegħek sabiex jaħdmu tassew għal vera paċi fost l-umanità nitolbu. Mulej, razzan fina kull xorta ta' egoizmu, għamel li aħna minn ħajjitna tkun servizz ta' imħabba lejn xulxejn nitolbu. Mulej, ibad l-Ispirtu tiegħek fuqna il-koll, sabiex aħna wkoll bħalek narfu nsibu mumenti fiskiet fejn niltaqgħu miegħek nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, mulej ixħed fuqna, fuq il-familji tagħna, fuq il-morda tagħna u dawk li jduru bihom kull barka mis-sema nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Jitla' quddiemek mulej dan it-talb tagħna għal merti ta' Ġesu Kristu Siedna u li joffra lilu nnifsu fuq l-artala għalina li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdejn l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li inħossu fruħna ma' qudin ħaġa waħda fit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis
Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jinti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirta għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li jintej fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristi ħarisni għal-ħajja ta'
Tela fuq il-għoljiet jitlob. M'għandniex bżonn nitelgħu fuq il-għolja għaliex hu stess ġie fina. Ejjew noqogħdu ftit mumenti fiskiet. Nintebħu bil-preżenza tal-Mulej Ġesu fina. Nitolbuh jenna biex dak kollu li sejrin nagħmlu matul din il-ġurnata ikun imdawwal mill-kelma tiegħu. Nitolbu. Mulej, inti titma' lill-fidili tiegħek u tgħajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa tad-doni hekk kbar mogħtija lilna minn ibnek il-għażiż, aħna nimxu il qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ekkejjew nofru dawn li 3 Avamarijiet il-Omna Marija għal bżonnijiet ta' ħutna l-morda u dawk il-persuni li jduru bija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna